Fi-triq Xortino fil-qalba tal-lokalità ta' Ħażebbuċ imbdew ix-xogħlijiet biex żona tinbidel fi spazju miftuħ u żona pedonali għar-residenti. Dawn ix-xogħlijiet qed isiru b'kollaborazzjoni bejn id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Kunsill tal-istess lokalità. Waqt li żar il-lan tax-xogħol is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia ġie spjegat li l-ewwel fażi tax-xogħlijiet se tinkludi twaqqih tas-saqaf tal-latrina pubblika biex minflokha jsir ġibjun ħalli jintuża t-tisqija u żamma tal-indafa fiż-żona. Taħt l-art ħajinbena ġibjun ġdid fejn ħajinħażen l-ilma propri jinġabar hawnhekk ġewwa l-pjazza ta' Ħażebbuċ u meta niġu biex insaqfuh il-livell tas-saqaf ħajkun il-livell tal-bqija tal-madum ta' hawnhekk ħalli noħolqu spazju pedonali ikbar li jista' jitgawda f'kwalunkwe ħin tas-sena. Permezz ta' dan il-proġett se tinħoloq pjazzetta ġdida fejn ir-residenti jistgħu jissoċjalizzaw kif ukoll ikunu jistgħu jittellaw diversi attivitajiet kulturali. Min tfassilu l-ħsieb ta' kunsill għall-implementazzjoni tal-Public Works. Dawn l-ispazji pedonali u miftuħa fil-lokalitajiet tagħna fl-urban se jkomplu jtejbu l-kwalità tal-ħajja għar-residenti tagħna lkoll.